Żewġ teżżiżiet viċin ta' Malta f'temp ta' ftit sigħat inħassu f'diversi nħawi madwar il-pajjiż. Skont l-Uffiċċju ta' Riċerka u Monitoraġġ ta' Attività Siżmika fl-Università ta' Malta, l-ewwel teżżiża nħasset għal ħabta ta' 8 u 23 minuta ta' filgħaxija ta' tlieta. Din it-teżżiża kienet ta' 3.3 fuq l-iskala Richter u kien ftit kilometri bogħod mill-kosta tan-nofsinhar ta' Malta. 5 sigħat wara, preċiżament tal-ħabta ta' 3 u minuta ta' filgħodu, inħasset teżżiża oħra. Din id-darba kienet ikbar tant li kejlet 4.4 fuq l-iskala Richter. Kienu diversi l-persuni li f'nofsa lejl għamu maħsuda bit-teżżiż. Oħrajn użaw il-medja soċjali biex jistaqsu x'kien qed jiġri, iżda mill-ewwel kien ċar li din kienet teżżiża ta' terremot. Bir-rapporti jindikaw li laqat madwar 20 kilometru il-barra mill-kosta Maltija. Fost dawk li kitbu fuq Facebook kien hemm uħud li qalu li qamu bil-ħsejjes ta' oġġetti fid-dar iċeħċħu, klieb jimbħu, alarms ta' vetturi jdoqqu minn barra li ħassew it-teżżiża nfisha. L-aktar f'lokalitajiet bħal Żuriq, iżda wkoll f'lokalitajiet aktar ċentrali bħal Birkirkara u fil-punent tal-Gżira bħal Rabat. It-teżżiża nħasset ukoll f'Għawdex b'rapporti jindikaw li anke xirħula mal-kosta ta' Sqallija ħassew l-effett. L-esperti qed jindikaw li l-epiċentru ta' din it-teżżiża kien font ta' 6 kilometri taħt l-art. Sissa ma kenniex rapporti li kien hemm xi ħsarat kaġun ta' dawn it-teżżiż.